Ejjew nitolbu biex nagħtu tweġiba nisranija għall-isfidi bioetiċi. Evidenti li x-xjenza mxiet il-qudiem u llum il-bioetika tqiegħdna quddiem firxa ta' problemi li rridu nsibu risposta għalihom, mhux inniżlu rasna fir-ramel bħall-ostrich. Il-bioteknoloġija għandha tinħadem dejjem fuq is-sisien tar-rispett tad-dinjità tal-bniedem. Pereżempju, l-embrijuni umani ma nistgħux nittrattawhom bħal materjal tar-rimi li twarbu meta trid. Din il-kultura li tuża u tarmi qed tkun applikata għalihom ukoll. Le, m'għandux ikun hekk. Min jestendi dik il-kultura b'dan il-mod jagħmel ħafna ħsara. Jew inħallu l-qlieħ finanzjarju jiddetermina r-riċerka medika. Hemm bżonn nifhmu t-tibdil profond li qed isir b'dixxerniment aktar għaqli u sottili. Il-kwistjoni mhix li twaqqaf l-avvanzi teknoloġiċi. Le, irridu nimxu magħhom. Li hemm bżonn huwa li nipproteġu kemm id-dinjità umana u kemm il-progress, għax il-prezz għoli wisq jekk biex jikber il-progress innaqsu d-dinjità umana. Le, it-tnejn imorru flimkien, f'armonija. Nitolbu għall-insara biex quddiem l-isfidi bioetiċi ġodda jibqgħu jiddefendu d-dinjità ta' kull ħajja umana bit-talb u bl-azzjoni tagħhom. Promuevan la defensa de la vida.